l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Ministru Clint Camilleri ħabbar li ġie konkluż is-smigħ tal-kawża li l-Kummissjoni Ewropea fetħet kontra Malta dwar l-applikazzjoni ta' deroga ta' riċerka għas seba' speċi tal-għasafar tal-għana. Mindu tħabbret il-kawża, il-Gvern kien qal li se jippreżenta l-aqwa difiża biex jipproteġi dan id-delizzju li hu ipprattikat minn mijiet ta' nassaba Maltin u Għawċin. Il-kawża li issa mistennija tiġi deċiża sas-sajf li ġej wara jħorġu l-konklużjonijiet tal-Avukat Ġenerali fit-30 ta' Mejju titratta il-kontestazzjoni tal-Istituzzjoni Ewropea għal ftuħ tal-istaġun tal-insib għal skop ta' riċerka f'pajjiżna. Il-Ministru responsabbli tenna fuq il-medja soċjali li bqgħu saqajna mal-art inħarsu l-qudiem għas-sentenza mill-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja fix-xhur li ġejjin u elenka li l-Kummissjoni Ewropea għamlet argumenti ħsiena fil-kawża tagħha, inkluż li inċitat deroga żbaljata. Qegħdin nitresqu hawnhekk il-qorti propju fuq deroga li diġà kienet repealed, li diġà kienet revokata mill-Gvern Malta għal daqstant. Fuq punt ta' proċedura nemmnu li din il-kawża għandha tintrebaħ propju għalhekk. Però aktar minn hekk ukoll smajna argumentazzjonijiet minn naħa tal-Kummissjoni Ewropea fejn pruvat qabbel id-deroga li qiegħda tapplika minn Malta ma' każ li kien hemm fil-Ġappun tal-qtil għar-riċerka tal-baleni li ngħid jiena kien argumentazzjoni miskina li naħseb li propju ukoll il-qorti mdunat b'dan kollu. Għaddiet li ħadnu l-nassaba pal-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti l-FKNK u Kaċċaturi San Urbertu kienu diġà laqgħu b'sodisfazzjon ir-rieda politika tal-Prim Ministru Bertabella u l-Gvern imexxi minnu biex jiddefendi l-pożizzjoni ta' Malta f'dan ir-rigward. Il-President tal-Kaċċaturi San Urbertu, Mark Mifsud Bonnici, semma fuq Facebook argumenti ridikoli li nġibu mill-Kummissjoni Ewropea fejn anke qablet l-insif Malta mal-kaċċa għal-baleni fil-Ġappun. Jirriżulta li hawn skont Mifsud Bonnici, it-tim legali u tekniku Malti waqqa dan l-argument billi qal li kontra il-baleni li nqatlu is-sena kollha l-istudju f'Malta idum 3 xhur u l-ebda għasfur ma jinqatel. Dwar filmat ippreżentat minn BirdLife Malta fejn persuna tidher taqbad għasfur illegalment, il-Gvern Malti irribatta li l-ħażin ta' wieħed ma jfissirx li għandu jeħel kulħadd bih. Skont l-FKNK, il-mossa tal-Kummissjoni Ewropea hi instigata minn BirdLife Malta u grupp Ġermaniż. Laqda li wkoll kellha rappreżentazzjoni legali tagħha permezz tal-avukati tal-Fejs saħqet li Malta bħal kull stat membru ieħor għandha dritt tapplika deroga mid-direttiva tal-għasafar. Fl-aħħar nett il-Ministru Camilleri irringrazzja lit-tim legali u tekniku kollu għal dik li sejjaħ difiża impeccabbli wara xhur sħaħ ta' preparazzjoni.